Immedjatament wara li tħabbar il-budget il-Prim Ministru Lorenz Gonzi appella lin-nies biex jagħmlu sagrifiċċju. Issa għalhekk l-appell tagħna lil kulħadd illi ejjew naħdmu flimkien fejn għandna bżonn nagħmlu sagrifiċċji nagħmluh. Iżda mistoqsi minn One News dwar jekk hux se jkunu li jagħti l-eżempju ma jibqax jieħu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li talilu nnifsu lill-Kabinett bħal mamlu Prim Ministri u Ministri f'pajjiżi oħra Ewropej, Lorenz Gonzi wieġeb hekk. Jiena niftaħar illi bid-strateġija tal-Gvern m'għandniex għalfejn nagħmlu dak l-affarijiet. F'pajjiżi oħra Ewropej, numru ta' Prim Ministri u Ministri għażlu li jnaqsu jew jiffriżaw is-salarji tagħhom minħabba s-sitwazzjoni finanzjarja. Iżda Lorenz Gonzi qed jgħid li bl-istrateġija tal-Gvern m'għandux għalfejn jieħu miżuri bħal dawn. Il-Prim Ministru qal dan fl-istess ħin li stqar li kieku kellu jiddeċiedi llum ma kienx jagħti żieda ta' 500 euro lilu nnifsu u lill-membri tal-Kabinett. Però dik hija deċiżjoni li tieħdet 3 snin ilu meta x-xenarju madwar id-dinja kien differenti. Kieku kelli nieħu deċiżjoni llum ma kontx nieħu dik id-deċiżjoni. Minkejja din id-dikjerazzjoni iżda l-Prim Ministru bl-ebda mod ma rid jintrabat li huwa u l-Ministri issa se jkunu qed jifqu jieħdu din iż-żieda. Għal kuntrarju bħala medja matul l-2008, l-2009, l-2010 u din is-sena se jkunu ħadu f'żieda biss mas-salarju tagħhom ma' 26,000 euro kull sena. Dan fl-istess ħin imbagħad li fl-aħħar sigħat il-Prim Ministru talab lill-poplu jagħmel is-sagrifiċċji